Ġiet imnedija l-edizzjoni ta' din is-sena tal-istrina BOV Piggy Bank Campaign. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Palazz ta' San Anton, il-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono qalet li b'kampanji bħal dawn titkattar il-formazzjoni tal-karattru taċ-ċittadini ta' għada billi jissaħħaħ fihom il-valur tal-altruiżmu. Din is-sena qed issir enfasi wkoll fuq il-protezzjoni tal-ambjent b'karusijiet li jistgħu jerġgħu jintużaw u magħmulin minn materjal li jirrispetta l-ambjent. Fil-ġimgħat li ġejjin, il-President se żżur numru ta' skejjel tal-Gvern, tal-Knisja kif ukoll privati madwar Malta u Għawdex, kemm tal-primarja u tas-sekondarja biex tiltaqa' mat-tfal u twassal il-messaġġ tagħha b'risq din il-kampanja. Parti l-iskop li jkollna l-fondi hemm ukoll l-iskop illi ndarriw it-tfal tagħna illi minn dak li jkollhom jagħtu dik ix-xi ħaġa żgħira għal min ikollu bżonn l-għajnuna. Għaliex, ovvjament, il-formazzjoni tal-karattru taċ-ċittadini u l-mexxejja ta' għada tiddependi minn dan. Il-kap eżekuttiv tal-Bank of Valletta, Kenneth Farrugia, tkellem dwar l-importanza li mhux biss jinġabru l-fondi għal dawk fil-bżonn, imma wkoll jitkatru l-valuri tas-solidarjetà u l-għajnuna lejn l-oħrajn fost il-ġenerazzjoni żagħżugħa. U għanura għalina li nkunu assoċjati mal-Malta Community Chest Fund għal din il-kampanja, kampanja nobli. Sissa ġbarna f'dawn l-20 sena u din hija l-21 edizzjoni kif għattajjeb, ġbarna 3 miljuni fejn qed ngħinu lill-Malta Community Chest Fund fl-inizjattivi tagħha u nispera li din il-kampanja u m'għandix dubju se tkun waħda ta' suċċess. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Clifton Grima u ċ-Chairperson tal-Malta Community Chest Fund Sina Buġejja.